Ir-rispett tad-drittijiet fundamentali huwa vitali f'demokrazija. Ir-rispett tal-ħajja u tad-dinjità tal-bniedem. Il-libertajiet fundamentali bħalma huma l-libertà ta' espressjoni, ta' assoċjazzjoni, tal-ħajja privata u tal-familja, ta' ugwaljanza u ta' ħelsien minn diskriminazzjoni, id-drittijiet soċjali u ambjentali, id-dritt ta' parteċipazzjoni fid-demokrazija u d-dritt għal smigħ xieraq. Dawn il-prinċipji huma l-bażi ta' stat demokratiku modern. Fl-UE dawn id-drittijiet ġew stabbiliti fil-Karta ta' Drittijiet Fundamentali li ġiet adottata fl-2000 u li ddaħlet fis-seħħ fl-2009, impenn ċar tal-UE u tal-Istati membri tagħha li jiggarantixxu d-drittijiet taċ-ċittadini. Din mhijiex biss dikjarazzjoni ta' ideat astratti. Il-Karta tiġi applikata għal kawżi konkreti li affettwaw nies u kumpanniji ta' veru li jinstemaw minn qrati madwar l-UE. Fil-Qorti tal-Ġustizzja tal-UE weħeda, sal-lum il-Karta semmiet fiktar minn 2000 kawża. Hija ġabra ta' regoli li jorbtu b'impatt fuq id-dinja ta' veru li tiżgura li ċ-ċittadini tal-UE jkunu jistgħu jgħixu f'soċjetà ħielsa, paċifika u ġusta.